Investigazzjoni li tista' ddur anke fuq qtil involontarju għandha titfaktar dawl fuq x'seta wassal għall-arqa l-rieda ta' super yacht Bayesian kmieni tnejn li għadda filgħodu barra l-kosta tal-villaġġ ta' Sajt Sqalli Porticello. Indikat ukoll li l-awtoritajiet Ingliżi u Amerikani huma wkoll involuti fl-investigazzjoni. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tas-Sibt filgħodu li għaliha attendew ġurnalisti barranin, il-prosekutur ewlieni ta' Termini Imerese, Ambrogio Cartosio, qal li l-investigazzjoni se tifli bir-reqqa għal pożizzjoni ta' super yacht fil-ħin inqabad fit-tromba qawwija ta' Arja Wilma, jekk l-ekwipaġġ kienx konxju tal-maltemp li risaq leħ u jekk iva teħdux il-prekawzjonijiet meħtieġa. Konfermat ukoll li l-awtoritajiet Taljani kellmu fit-tul il-kaptan ta' super yacht James Cutfield. Non c'è un obbligo di legge di farli rimanere. M'hemmx obbligu legali biex l-ekwipaġġ jibqa' sqalija. Ovvjament aħna nistennew li jibqgħu disponibbli għall-awtoritajiet Taljani b'mod partikolari l-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku għaliex il-qudiem se jkun hemm bżonn nisejħilhom għal aktar interrogazzjonijiet. Tkellimna wkoll ma' kull min kien involut, inkluż membri tal-ekwipaġġ u dawk li salvaw id-disgrazzja. Di tutti i membri dell'equipaggio, di tutti i superstiti, purtroppo bisogna chiamarli così. Sissa jidher li super yacht twil 56 metru inħakem mingħajr mistenni mill-maltemp. Il-Bayesian super yacht lussuż mibni fl-2008 u 4 snin ilu nqala biex reġa' ġie rinovat bħalissa jinsab 50 metru taħt l-ilma. Bil-prosekuturi Taljani jgħidu li jekk ma jittellax mill-qiegħ ikun diffiċli jgħidu eżatt x'wassal għall-arqa tiegħu. Arqa li ħallit 7 mejta inkluż sit il-yacht bi 15 isalvaw.